Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Siena Ġesu Kristu, il-maħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum huwa it-tieni ħadd tal-Għid. Janke l-festa li tant kien xtaq għal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni tal-ħnina divina. Il-ħnina divina u l-ħnina ta' Alla tkun magħna jekk jiena u intom narfu il-Vanġelu tal-lum li Ġesu huwa verament bin Alla u għalhekk li t-tagħlim tiegħu il-Vanġelu li aħna naqraw kull nhar ta' Ħadd huwa tagħlim mhux ta' bniedem imma ġej minn Alla. Jekk aħna nemmnu dan, żgur nibqgħu ċerti li se nirċievu kull ħnina divina minn għand Ġesu. U d-disa ta' dolodu hija Roħ Gregory u Margaret Buttigieg. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li jilkom ħutu li jiena għad nibta' ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għemi u billi ħallej dmirijieti tiegħi bil-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob illi Maqdsa Marija dejjem Verġni, il-anġu il-qaddisin kollha u li jilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfirna d-nubietna u wassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla, glorja tas-smewi u paċi fl-ar, il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħru, inberku, nadoraw, ta' tuġġieħ, roddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox. Mulej ibewa ħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla għaruf Alla bin il-missier. In li tnej id-nubiet ta' dinja ħenna għalina. In li tnej id-nubiet ta' dinja il-qat tal-btana. Li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex intwarek qaddis, intwarek mulej, intwarek l-ola Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, taħnina bla tarf, matul dawn il-festi tal-Għid, intħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu, biex kulħadd jifhem bid-den kollu, bliema ħasil tnaddaf, bliema spiritu tnissem il-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla, u li miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Bis-saħħa tal-Apostli kienu jsiru ħafna sinjali u mirakli fost il-poplu u huma l-koll qalb waħda kienu jinġabru flimkien fil-portiku ta' Salamun u ħadd mill-oħrajn ma kien jissogra jissieħeb magħhom, imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. L-għad ta' dawk li kienu jemmnu fil-mulej, kemm irġiel kemm nisa, kemm dejjem jiżdiedu joktor. Hekk li kienu wkoll iġorru l-morda tagħhom fuq sodothom trieraħ u jqegħduhom fil-pjazzett biex jinjaddi Pietru jaqamqar id-del tiegħu fuq xi ħadd minnhom. In-nies kienu jiġu mill-ibliet ta' madwar Ġerusalemm, iġorru l-morda u lil dawk li kienu maħkuma mill-ispirti mnixsa u l-koll kienu jitfejqu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lil-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien faħru l-mulej għaliex hu tajjeb. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb. Ħajajdu li Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħatajda Aron għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajajdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-aġeb f'għajnejna, dan hu l-jum li għamel il-mulej ħanifirħu nitennew fih. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej atina risq.
imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Iberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Ngħidu flimkien faħru l-mulej għaliex tajjeb. Arem il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, ħukom u sieħeb ta'kom fit-taħbit u fis-saltna u fis-sabar ma' Ġesu. Jien sibt ruħi fi gżira jisimha Patmos minħabba l-kelma ta' Alla u x-xhieda ta' Ġesu. Darba f'jum il-mulej ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u min warajja smajt leħen qawwi bħal ta' tromba jgħidli: kull ma tara niżlu fi ktieb u ibatu lis-seba' knejjes. U jiena dort biex nara min kien qiegħed ikellimni u kif dort rajt 7 kandelabri tad-deb u f'nofs il-kandelabri kien hemm wieħed qisu iben ta' bniedem li bes libsa twila sa wiċċ saqaħ b'sidru mħażżem bi ħżiem tad-deb. Jien kif rajtu waqajt qisni mejjed f'riġlih, iżda ura s-saqidu il-leminija fuqi u qalli: tibżax, jiena hu l-ewwel u l-aħħar, jiena il-ħaj. Jien kont mejjed u ara, jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem, u għandi jinsabu l-infietaħ tal-mewt u tal-post il-mejtin. Ikteb kull ma tara, kemm il-ħwejjeġ li hawn issa u kemm dawk li se jiġu il-qudiem. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Tumas emmint għax rajtni, jgħid il-mulej, ħen jien dawk li ma rawx u emmnu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwann. Kien il-ħadd fil-għaxija l-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżżejn mill-lut bil-bibien magħluqa. Ġie Ġesu qatt f'nofshom u qalilhom: Is-sliem għalikom. Kif qal hekk kurjhom idejhu ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Is-sliem għalikom. Kif il-mulej bagħat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom qalilhom: ħudu l-Ispirtu Santu, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-12, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli ora qalulu: rajna il-mulej. Iżda qalilhom: jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer, jekk ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 wara, id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nofsu ma qalilhom: Is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: ġik b'sebek l-hawn wara jdejja, ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: emmin ta' xrajtni, ħen jien dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxiepli tiegħu li mhumiex imniżla f'dal-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temmnu li Ġesu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej it-tifħi.
f'dawn il-ħdud b'xewqa tal-isqof se nispjegaw fil-qosor ħafna il-quddiesa. Nibda. L-ewwel ħaġa għandna riti tal-bidu li għamilna llum. Li hija d-sessjoni ta' dalodu. Ħriġ purċissjoni, imbagħad kif taraw inselmu lill-artal hawnhekk peress li hawn is-santwarju naħa ta' ġewwa, l-ewwel inselmu l-Madonna ġewwa, imbagħad inselmu lill-artal bewsa. Il-għaliex. Il-għaliex di t-tislima tfisser, di l-bewsa tfisser li mħabba tagħna għal dak il-post illi fuqu Ġesu sejjer jinżel taħt iġbijat tal-ħobs u tal-inbit. Imbagħad l-quddiesa tibda billi wieħed jagħmel is-sinjal tas-salib illi huwa is-sinjal illi fih aħna nistqarru t-Trinità Alla l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Wara l-wieħed jagħmel din l-istqarrija l-qassis isellem il-poplu. Kif tafu hemm diversi modi kif wieħed jista' isellem lill-poplu. Wara t-tislima tal-poplu, peress li aħna l-kol dajfin, peress li aħna l-kol nonqsu, peress li aħna l-kol xi darba dnibna, hemm imbagħad il-parti tal-istqarrija tad-dnubiet. Nistqarru f'dak il-mument, suppost jekk nġibu quddiem għajnejna l-ħtijiet kollha tagħna, nistqarru d-dnubietna maċ-ċelebrant għalfejn jgħidilna biex nieħdu sem f'dawn il-misteri qaddisa. Wara dan nitolbu l-Alla ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena tan-noqqasijiet li stajna għamilna u rroddu ħajla Alla il-glorja tal-li fil-ħniena kbira tiegħu oġbu jatina. U mbagħad aħna ngħidu flimkien it-talba. It-talba ninġabru l-kol flimkien biex nitolbu. Dak huwa l-ħsieb u fil-fatt għandna li l-Ġesu jidher żewġ ħdud konsekuttivi fi xħin der. X'in kienu flimkien. U din hija anke stedina għalina biex anke nhar ta' Ħadd aħna ninġabru flimkien. Hija sinifikattiva ħafna li d-darbtejn li Ġesu der meta jgħidilna l-ewwel waħda, l-ewwel Ħadd, ħadd-tliet, kienu mbeżza mill-lut flimkien bil-bibien magħluqa u għad f'nofsu. Il-Ħadd ta' wara reġa' daħal kienu l-istess bil-bibien magħluqa u għad f'nofsu. U għalhekk din hija stedina biex jiena u intom qatt ma ngħidu iva nisma' l-quddiesa mid-dar. X'mid-dar sax titqarben. U iva l ftit ma niflaħx ħanħaq naqbiża. U kien rridu 52 ħadd insibu 52 skuża biex naqbżu l-quddiesa. Kif disgrazzjatament ħafna nies qegħdin jagħmlu. Disgrazzjatament ħafna nies qegħdin jagħmlu. Meta Ġesu jidher jagħmel din l-enfasi illi dder meta kienu miġbura flimkien. Dwar s-sinifikat bil-Grik hemm kelma l-koinonija. Għaqda flimkien fit-talb illi qiegħed issir enfasi fuqha fil-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum oriġinarjament kien it-tmiem tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Mbagħad fi żmien żiedu biċċa miegħu wkoll Vanġelu, però ma kienx oriġinarjament mal-Vanġelu ta' San Ġwan. U l-Vanġelu ta' San Ġwan, dan it-tieni ħadd tal-għid, ifakkarna f'verità kbira. Il-Vanġelu mhuwiex mill-bnedmin, imma huwa mogħti minn Alla. Kif? L-ewwel vers tal-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna il-verb kien għand Alla,
il-verb sar bniedem u għammar fostna. Fl-ewwel vers tal-Vanġelu, l-enfasi illi dada Ġesu huwa il-verb li kien għand Alla. U l-aħħar vers tal-Vanġelu tiegħu, apparti żieda ta' kapitlu 20, imma żgur li fil-bidu dan kien il-konklużjoni x'għandna. Għandna l-istqarrija ta' Tomas li qed jgħid l-ħaġa eżatt tal-bidu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Inti bniedem mulej tiegħi sid tiegħi, ma fl-istess ħin Alla tiegħi. U għalhekk għandna qishom brackets, introduzzjoni u konklużjoni ta' dal-Vanġelu huma l-istess ħaġa li dana Ġesu huwa l-iben ta' Alla. U dan għalfejn jagħmlu biex jagħmel enfasi illi jekk jiena u intom se nimxu fuq it-tagħlim ta' dal-Vanġelu qegħdin nimxu fuq it-tagħlim ta' bniedem imma fuq it-tagħlim ta' Alla. U fil-Vanġelu ta' San Ġwan semmilkom biss xi ħut minnhom għandna litanija ta' dikjerazzjonijiet illi dana Ġesu huwa l-iben ta' Alla. 3 darbiet fil-Vanġelu ta' San Ġwan, 3 darbiet, forsi dina ma tantx tinnotaw, ma 3 darbiet f'Vanġelu San Ġwan jippruvaw iħaġġru l-Ġesu. Kapitlu 7, 9, 11. Jippruvaw iħaġġru l-Ġesu. U xejdinna San Ġwan? Għaliex kull darba qed jippruvaw iħaġġru l-Ġesu? ċaru tont. Għaliex għamel ilu nnifsu l-iben ta' Alla. U għalhekk qiegħed jenfasizza il-bidu u t-tmiem tal-Vanġelu. Imbagħad tul il-Vanġelu għandna lista hemm xi 8 passaġġi illi fihom mill-ġdid għandna din l-enfasi illi da Ġesu huwa l-iben ta' Alla. Bil-bidunet għandna l-San Ġwan Battista. Jgħidilhom illi mhux hu l-profeta. Profeta hija kelma li tfisser il-mibew ta' Alla. Mhux hu l-profeta, ma l-profeta huwa dak li ġej warajja. Għax huwa profeta mhux biss mibgħut minn Alla, imma huwa l-iben ta' Alla, pro il-bidu tal-Evanġelu. Fl-okkażjoni ta' meta jsejjaħ l-Apostli għandna diversi kollokwi fejn pereżempju ġagbu jgħidilhu isma' sibna l-mibgħut ta' Alla Nataniel meta wasluh quddiem Ġesu u jitkellem miegħu jarfu jgħid veru dan hu l-iben ta' Alla. Is-Samaritana dik il-mara fejn il-bir meta jisuq l-adnubieta għal ta' krixropjien tgħidlu veru inti l-profeta. Mbagħad għandna din l-konklużjoni fil-Vanġelu ta' San Ġwan illi mill-ġdid għandna l-enfasi mulej tiegħi u Alla tiegħi. Dan huwa każ kurjuż illi s-Santi Padri, min huma s-Santi Padri? Huma l-kittieba tal-ewwel żminijiet tal-Knisja. Li ħafna minnhom jikkummentaw il-Vanġeli, jikkummentaw il-Bibja. U ħafna mis-Santi Padri, fosthom San Ġwan Griżostmu li sa nikkwota, jgħidilna imma dak veru kien Tumas li ma jemmiex. Jew dak Tumas huwa jiena u intom. U Tumas qiegħed jippreżentana. Għax aħna wkoll jgħid San Ġwan Griżostmu ħafna drabi bil-imġiba tagħna bħalu ngħidu jekk ma narax, jekk ma mmissx, jekk ma qiegħed sebej, ma nemmiex.
Disgrazzjatament din tismaħħa u taqra kontinwament. Min jaf x'hemm xi ħajja oħra? Min jaf x'il-Vanġelu mhix invenzjoni? Min jaf Ġesus ġiex fid-dinja? Dawn huma t-tumasijiet. Fossa jista' jkun hemm aħna. Nitolbu lil mulej u nispiċċa darsib qasir tiegħi billi nagħmlu ħilitna biex nifmu il-verità moħbija wara dan qari ta' dalodu. Anke fl-ewwel lezzjoni ma tħallx fid-dettalji tagħha illi San Ġwan qed jagħmel din l-enfasi kull ma qrajtu f'dal-Vanġelu qed tilkom fil-bidu li huwa ta' daka il-verb li sar bniedem qed ngħidilkom fl-aħħar fl-isqarrija ta' San Tumas. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Emnu bisħieħ għalhekk imxu fasslu ħajjitkom, għamlu ħilitkom ħalli tgħixu dan it-tagħlim ta' Ġesu. Nagħmlu moment fi skiet. Sa fl-imkien bħal San Tumas nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Ngħidu jiena nemmen f'Alla u f'Ġesu li bagħtu. Fl-imkien jiena nemmen kull li jidher u dak li ma jidirx mulej wieħed Ġesu Kristu ibqen waħdini tal mnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Mnisser mhux magħmu tira waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina għall-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn belluwiet skont il-kotba Mazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum ejjum u weġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfa ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-luwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tieżis indura il-missier tagħna l-koll u nħossuna qalb waħda u ruħ waħda fit-talb u fl-imħabba lejn xulxin. Nitolbu l-ewwel nett għal ruħ il-Papa Franġisku li Mari Gawdis żgur lill-Alla tal-ħidma kbira tiegħu fuq din l-art, speċjalment irressaq ħafna nies lejn Ġesu. Nitolbu wkoll għal kardinali xi 133 jew 130 skont il-Mart illi se jivvutaw eventwalment għal Papa l-ġdid mhux il-ġimgħa d-dieħla ta' wara biex il-mulej jilluminahom ħalli jagħmlu għażla bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu ta' tmexxija tajba għall-Knisja. Nitolbu mulej għalina l-koll hawn preżenti dal-għodu li bħala apostli ħallejna kollox, ħallejna d-dar, ħallejna l-preparazzjonijiet tal-ikel, ħallejna affarijiet oħrajn biex niġu naqdu miegħek f'din komunità. Għenna u niżżel fuqna l-Ispirtu tiegħek il-Ġesu kif niżżiltu fuq l-apostli miġbura fiċ-ċenaklu. Nitolbu mulej għal paċi. Kif tafu l-bieraħ miraklu. Meta iltaqgħu ma' xulxin żewġ edewwa San Pietru wara l-aqwa ritratt tal-funeral. President tal-Amerika Trump ikellem il-Zelenski tal-Ukrajina biex forsi dik il-laqgħa tal-bieraħ u mill-interċessjoni tal-Papa Franġisku
jinħoloq ftehim għal paċi nitolbu. Għal ħutna mejtin kollha, speċjalment għal dawk li qegħdin noffru għalihom dul-qudiesa biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem fis-sema nitolbu. Dan kollu nitolbuhulek bi Kristu Siedna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Siedna li mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iżoħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewa u ek xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda l-iktar f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddaw jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-salta tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kull imkien fid-dinja b'edmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-semma setat tal-anġli jiġu kinnu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis Sanna flora tasmi, dire semimule, sanna flora tasmi. Qaddis tassew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddisalek nitolbuk da l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisew id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex mir-rajħi batiħa l-ħobs, raddi l-ħajr, bierek, qasam, tal id-disċipli kollha tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ li ġarat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu qal ħudu jixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmu tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerrita għaliku għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, xanru bil-feri l-qawmin tiegħek, istennew sa ma tiġi fil-glori. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni.
u roddu lek ħajra xoġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U biex kontana li tolbu li l-Ispiritu Sant jaqqadna f'ġisew wieħed li jenna nieħdu semmi l-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda għad-dinja kollha, bettaqa fl-imħabba fl-imkien ma l-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, speċjalment f'ruħ Gregory u Margaret Buttigieg li qegħdin noffru għalihom dil-quddiesa. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Martri u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom nfaħruk, nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għal missieli tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu kif għallimna u dinna nagħmlu bent Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawi jitqaddis ismu, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kull jum atina llum, aħfrinna dhunubietna għal ma nafu l-minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull datina fit-tieba u li nagħtiek il-paċi fi żmienna biex inkun ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, intet l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fiji tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, li tgħix fis-salt għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej u dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Flimkien, ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin daw kollha mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Tidħol tagħti s-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejja. Alla bil-ferħ inkantaw, għan jatarat il-ħajr nallu l-mulej. Għan ersqu quddiemu bil-ferħ ta' mafqalna, għan għannu għan jaġdida li l-sidi s-sema u bil-ferħ inkantaw, għan jatarat il-ħajr nagħmlu li
alla بالفرح كنتم أن يتردد الخير نالوا للمنعم يسبوا للاسم لا سفر تالرين للاسم يسبوا الكويك بالفيوري تالرين إلا الله بالفرح كنتم أن يتردد الخير نالوا للمنعم أنا نفوق الأربع يسبت الأواتيو حنفه القبر تالا ملكا تالينيت إلا الله بالفرح كنتم أن يتردد الخير نالوا للمنعم Kon għamlu moment fi skiet, nifmu kemm sabiħa, s-sem tagħna fil-qudies nhar ta' Ħadd. Għaliex Ġesu darbtejn li der xi kienu miġbura flimkien, kif aħna miġbura flimkien dal-għodu. Kien għamlu moment bil-roddu ħajl Alla fi skiet ta' dil-grazzja kbira li tagħlili u lilkom dal-għodu. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox, jitqarbina li għamilna bis-sagrament tal-Eid, ma dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristus Siedna, il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu marru l-koll fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd it-tajjeb il-kulħadd.